Wara l-aħħar sviluppi ġeopolitiċi kemm f'Malta u anke barra l-Prim Ministru Robert Abela ħa pożizzjoni soda biex jitħarsu l-interessi ta' Malta dam differenza mill-oppożizzjoni li bi kliema qed tipperikola u tnaffar l-investiment u reputazzjoni tajba li għandu pajjiżna. Ħankun ċar din in-naħa tal-Kamra iffukata u mhux se taqa' għan-nassa tal-populiżmu u r-retorika li qed tipprova timbotta l qudiem in-naħa tal-oppożizzjoni. Billi tieħdu pożizzjoni jitlaqqas il-Kunsill Ewropew mu joħodhom, dan qed tieħdu intom pożizzjoni unilaterali li jien qed ikolli niġi hawnhekk u nisganċa ruħi minnha f'isem il-pajjiż. Dik l-istqarrija li għamiltu l-ġimgħa li għaddiet intom li ġiet innotata ħafna hija perikoluża għal pajjiżna. F'intervent fil-programm bil-fatti il-kap żguttiv Laburista Leonid Mackay għalli ma' żmien Gvern Laburista wera kemmu promotur tal-paċi. Hawnhekk semma kif kien il-Gvern tal-Prim Ministru Robert Abela li rikonoxxa l-Istat tal-Palestina kif ukoll hemm l-tfal Ukreni u Palestinjani li ġew għal kura f'pajjiżna. Mackay saħaq li s'issa għadha ma ttieħdet l-ebda deċiżjoni mill-Gvern dwar jekk pajjiżna għandu xi jsieħeb fil-bord tal-paċi. Meta tiġi proposta mill-Istati Uniti u anke minn pajjiżi kwalunkwe oħrajn ma taqbadx u tiskarta. Naħseb huwa importanti ħafna li tevalwa għaliex inkella id-deċiżjoni li tkun ħadd abbażi ta' xiex tkun ħadta. U jiena hekk xtaqt insemmi wkoll li l-Gvern Malti imkien ma qal li Malta se tissieħeb jew mhux se tissieħeb f'dan il-bord tal-paċi. Il-kap eżekuttiv Laburista għalli Malta tgawdi rispett grazzi għat tmexxija soda ta' Robert Abela bħala Prim Ministru u staqsa lil min jafdaw in-nies biex imexxihom. Il-poplu Malti lil min jixtieq li jafda u jħalli fidej min imexxi anke f'dal-qasam tal-qasam internazzjonali. Lil Robert Abela jew lil Alex Borg, lil Liam Borg jew il-Beppe Fenekadami. U naħseb kull meta segwina jaf it-tweġiba jew waħda ċara.